Il-kumpanija tal-kostruzzjoni Polidano Brothers ġiet ordnata tagħti kumpens ta' kważi 600,000 euro lill-familja ta' ħaddiem wara li fl-2009 waqaf barriera fis-Siġġiewi. Quddiem l-imħallef Francesco De Pasquale, il-kumpanija saħqet li l-ħaddiem ta' 32 sena kien wettaq suwiċidju. Iżda l-imħallef warrab dan l-argument wara li sema l-kundizzjonijiet li kienu jaħdmu fihom il-ħaddiema. Meta taw ix-xhieda tagħhom diversi ħaddiema saħqu li ftit li xejn kienu jilbsu l-biss protettiv. Il-qorti saħansitra ddeskrivit l-argument ta' suwiċidju bħala invenzjoni u qal li kienet il-kumpanija ta' kostruzzjoni li naqset milli timplementa l-miżuri tas-sigurtà. Il-kumpens ngħata wara li kienu kkunsidrati l-età tar-raġel, il-fatt li kien jaqla lejxin ewlieni tal-familja u l-età ta' bintu li kienet għandha biss 7 snin meta dan tilef ħajtu. Raġel ta' 35 sena mill-imsida inżamm arrestat wara li ġimix li seraq u għeddet lill-ommu li għandha 77 sena. Stephen Zammit tressaq quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello fejn ġie akkużat fuq serq ta' diversi oġġetti ta' valur. Huwa wkoll ġimix li bi frodi u falsifikazzjonijiet li fastidja lill-ommu u li kiser kundizzjonijiet ta' sentenza sospiża. Fil-qorti ġie spjegat li l-oġġetti misruqa kienu ċurkett, set tat-televiżjoni u diversi oġġetti oħra li l-ammont tagħhom jaqbżu l-valur ta' 2,300 euro. Il-prosekuzzjoni qalet li jom Zammit għamlet diversi rapporti lill-pulizija dwar bina. Fil-waqt li l-akkużat wieġeb li mhux ħati, id-difiża ma talbitx għall-libertà proviżorja peress li l-imputat jgħix ma' ommu. Eġizzjani ngħata sentenza ta' 6 xhur ħabs u ġie ordnat biex wara li jiskonta s-sentenza jiġi deportat. Dan wara li ammetta li prova jidħol f'Malta b'passaport b'timbru fals. Amin Kajri Mohammed Mahmud Sultan kien arrestat fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta minn titjira minn Kajr fejn huwa ppreżenta passaport b'timbru ta' viża Taljana falsa. Ġimix li b'falsifikazzjoni ta' viża, użu ta' dokumenti falsifikati u li kien fil-possess ta' dokumentazzjoni tal-immigrazzjoni falsifikat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.